nilqakom għal dan it-tlet podcast tiegħi jien se jankassar. L-episodju tal-lum ikomplima l-episodju ta' qabel fejn il-mistieden u Arno Ċiberras. F'dan l-episodju ħan niddiskutu l-esperjenzi tiegħu fuq il-fenomenu ta' flying saucer u affarijiet oħra. Kif ukoll niddiskutu l-ħsieb warajh. Perhaps we need some outside universal threat to make us recognize this common bow. I occasionally think how quickly our differences worldwide would vanish if we were facing an alien threat from outside this world. L'esperienza tiegħek. ċaħġa għat metna, so? Ejgħu. Mela, di ċaħġa, edha ħalamu da ċaħġa għamnis. Mela, di ċaħġa ġaħġa il-li jemota xin semmejn. Għat metta għaxovja għaw Malta kif titkellem fuq UFO sal-jen u komedi bħat edha dinja jgħuduk għalam. Miġnu? Għazer. U titkellem fuq reputazzjoni, specialment jgħedin reputazzjoni l-Università u postitora. Pero l-lumma di xin t-lefibte, għaddejt minn fit esperienza ġejta l-lumum, nista. U xi ħaġa li ħassa li tmur miegħi, inti skoprejta nkunu ċaj skoprejta xi ħadd li kien miegħi għalhekk. L-ida ilu kellna sigriet ilu li ilu iktar minn 14 sena, ilu 24 sena s-sigriet. Imma hija sempliċi ħafna. Konna jiena dan individwu u tnejn oħra, għadhom kollha tiegħi, konna qegħdin ġo ċimiterju l-għadija. Da ċimiterju l-lum il-ġarta jintuża, da kizmin kien abbandonat, o bravoj ta' wek, konna morru għem, biex għu xaq, bejbu, whatever. Dur-ħinu. Pero biex nkun ċerax, biex jien da kill-lejl, da aħda da kill-lejl, għaddejna mek ma konniex jinda minn iktar minn korta, u konna zgur ma kena lebda fetta alkohol ġarina. Da alkohol għas sigarti għu xej, bittan, bittfajn għemmek, għed niftemu xħamu għada għal-bahar. Għax ħana konna kolħat jiġu l-ġetu għemmek, u marna l-għar. Issa, dal fejjed dal-post, jiet ġalali, pero tara ġem tara l-flettijiet, dak izmi kien hemm inqas, naħa tara l-knisja tal-nelliħa, u naħa l-għar tara l-għadira, l-bajja. U niftakar kellek bla-sħab u l-għadifek. U mux jien imma sieħbi għalli hemm xejn, għalli ma xini qed naħħa ġejja kienet ġejja minn wara t-nisa tal-milliha u kif rajta jiena kien isha tiket tara plan ġej bil-bot dabra tixi. U da qgħodet id-dabra intfit. U fuq il-knisja naqra l-bot minnha qisek mhux ħan dawra mhux ħaqgħod il-benġela. Nisek tara flying disk saucer, pa taraw dolphins tal-Amerikani, literalment. Dak il-typical li nafuħ il-flying saucer disk. Kallu xi korona discharge jekk miegħu? Le, li kellu. Xi bler. Li kellu, kien kemm sfumat. Sfumatu? Ejju. Kemm sfumat u niftakar li kellu kemm. Su glitch. Diki. U moħħok ma jipproċessa. Le, jiena dak il-ħin, dak il-ħin ma proċessa l-ħin ma taċċi l-sena. Tħoss biża kbira minn. Ħassejt li mhix b'sikti, għax. U dil-disk niżlet bil-mod mill-. Nikkalkul kienet għolja jisek għettej, dik niset mill-liħa għettaħħa mill-melja, mill-għadija. U kienet għolja dak l-istess sol li xi darti tlieta il-fuq mill-knisja. Dibdiex dak fi flori. Mhux għol jiżaġer, imma dibdiet niżla bil-mod minn il-knisja tal-melliħa għal ċimiterju kienet ċara immens li tal-mod li zekit tara, id-dawl film stal-liti, ma ġivim biex għandin l-għu għal-għu za. U baqat sejra li jil fuq l-għadira, l-bahar, u għabdet l-ħarġ. F'daqqa wahda tara t-sparata il-limiti tat-tawri l-aħmar, u sparata tal-mod li kemmu l-ħaqnija bajnejna mit-tor l-aħmar għal-wara tarġa knisja tal-melliħa ġifri ġiet l-ura. Sawa? U dazek, marra ġejt. Dak nitkellmu 96. 14, le, 98. 98? Għax. 97 rajti jena.
Naħseb li ħadd nkun persuna akademika rispettabbli. Ovvja matul is-snin qed tilmara tiegħi u xi kollega qed imulaw, però dejjem sammejt iżigiet, dejjem, jiġi qatt mmur pubbliku bħal ma nagħmel affarijiet oħra. U mgħidlux x'għajn ilu intqalb ma' dal-individwu, jiġifieri għax ma ħbieb u tqart miegħu insomma u qed nitkellmu bħalna l-istess problema fuq xi ħaġa. U għetlu dak kizmin, meta dak il-flying saucer insomma. Għalli kultant żmien, għalli u għet minna ġifi għahna konna jgħu minnis, għalli ġidik ġid kellimna fuq għalli ġiġu, għalli ma għet għalli baqa jaħseb, għalli ma xi darba li għawdex, għalli u rraxa ġazin li għagħa, xi tliet snin ilu. Issa, il-problema b'da s-subġett huwa waħda. Fil-gada huwa unidentified. Is-subġett huwa li għemmet għandna dat-tabu. Jista' jkun l-Amerikani fi żmien il-50-ijiet biex jaħbu x'kienu qegħdin jagħmlu bdew waħlu kollox aljeni, jista' jkun xorta ħafna dokumentari minn dawk, mhux bħal isma' sibna T-Rex mela għandna dil-fossil li stabet taħt il-ġebla f'Kalifornja. Daw f'idejhom hemm ħafna spekulazzjoni, hemm ħafna ma jemnux, hemm ħafna jagħmlu xi ħaġa tal-biża, hemm ħafna hija identifikata, allura hi l-ewwel wieħed kif qed tinduna li right qatt ma qed nitkellem ħabba l-pożizzjoni li nixtaq naħu bħajt. Ma nafx qatt smajt b'Jacques Vallée. Jacques Vallée għandu 34 biċċa. Xiex? Materials. Exotic materials. Bosta bi fidejh ġi. Fidejh. U qed janalizzaw kon nsejt x'ismu il-fiżicist li janalizzaw. Fuq il-nano level li jena l-zaqom, ġifiri, u 98% bizmit u 2% zink il-materjal. Imma l-lejjer ta' 2% jgħet tal-le mod li mux huwa l-djar. Huwa magħmul f'zero gravity. U apparti minn hekk, issa għandu tiġi ndaw l-affarijiet kollha, hemm is-Senit, Rubio, Gillibrand, amendment li rridu jagħtu rendi kont ta' l-istudji kollha li saru wara l-incident li sar issaw mhux jiġifieri. Ara, l-opinjon tiegħi fejn jidħol kif qed lek jien mhix nemmen ċert li tiżisti ħajja għalina. Li żuruna xejn huwa possibbli, ma nafx il-bosti qed jiġi nagħmlu. Naħseb jiena bħalma ta' jkollok il-ketil tuħsibi ma tħod testijiet. Ifenni, jekku ma sabu, ifenni, jimma leċ per eżempju. Għalek dik. Jimma leċ li jumma per eżempju għedin jiffarmi għamna l-għur ħafna f'nizdirajna, jew ħafna fajdek. Ne, mux jiffarmi għamna, ġest kollok inti. Għandhom akwarium għedin jgħu l-pieċiraħ? Għanżel. Mela għamlu zbalbir, xħandu s-feċ minna u minna d-għadħu għadħu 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 dan affarijiet ancient Egypt, jew whatever. Għandhom affarijiet evidenti li huru li jisma' dawn in-nies jew xi ħaġa, jew dawnek l-affarijiet li għandhom huma straordinarji. Tista' tgħid li ma nafx fejn hu pajjiż għal fejn għandu dawk it-tpenġin dwar bil-ġebel. Min il-lalu. Imma għamluhom hekk irid. Isek qed jistennew ajruplan biex jgħaddi. Għandhom skulturi u affarijiet ta' Ma nafx hekk rajt il-ġebla li baħtet jiena. U l-bnidem dikki xinu huwa verità u xinu huwa fiction,
dejjem kienet problema, per eżempju, hu l-Ċiniżi. Il-Ċiniżi għandu ħafna kultura mibnija fuq immaġinazzjoni, però fl-istess ħin. Hemm evidenza per eżempju, id-dragoni evolvew, id-dragoni evolvew. Għax sabu d-dinosauri. D-dinosauri. U mbagħad ovvja aħna ta' nies li aħna, u ma kellhomx dik ix-xjenza għamnihom itiru jobsqu n-nar. Imma kellu bidu ta' xi ħaġa sew l-istess raġunament. Jiklu n-nies. Dawk l-iskulturi nagħti jek sidu jikolha n-nies. Dawk l-istess raġunament. Daw n-nies ancient. Inta qama fajtek għan fejn jibnew daw il-piramidi u daw il-constellations. Għal xkellum ta' sekfidi kbira, ġiċaħġa minn barra id-derriġietom, jenitom, għax dak il-ġebel ma' xkellu l-ossi l-għalla, jenna ma' zaħġa. L-idea hija li jazza minna d-dirt work taħħom, u ma' rizorzi jridu minn din il-dinja, allura għabdu l-iktar hominid li huwa viċin li jista' jagħmel accomplish test, u forsi bdew xaġa, forsi bdew xaġa dak jizmin noqta għal-bomba fuq minn għaw li tal-qamela. Jow kella daw Christmas Islands, hemm evidenza li raw dawk l-affarijiet biex jibgħu l-nies. Naħseb li reputazzjoni imma dawn huma affarijiet li you question them. Jiġifieri jiena kulħadd jaf ċar li hemm bniedem tal-fatti, bniedem li minn evidenza ma nasarx, kulħadd jaf li oplajta kemm fl-aħħar li jiena bniedem atheist 100%. Ma jeżisti xejn soprannaturali, il-bniedem ivvinta Alla mhu għal ma il-bniedem ivvinta Alla mhux bil-kontra, tinsiex ġejjin aħna minn pajjiż vera Kattoliku. Jiġifieri m'għandi xejn kontra ħadd u ebqa' minn li tridu għax jien naħseb daqs kemm tgħin l-spiritwal ta' ġo star, xi kultant tgħin iktar minn mediċina, sewa? Għax hija kulili aħna rridu ngħixu fid-dinja mbagħad ħammu tu żiru trapu daqshekk. Iġbi, nishtiq li jina nermen, ma mux il-kas. Għaxina dajem il-bazet laffetti fuq il-fatti, evidenzja, xienza, mux ħajja daqsek sabiħa, ma tinti tkun daqsek realistiku, l-illużjoni Disney u fantazija sabiħa. Pero din kas tal-alieni, UFO su xnaħin, mux bizzejt evidenza. Naħseb, għax kiku f'għajni jom iku ħattu għadni jom għara, għana għana evidenza perfetta. Pero ma tistax t-nnegħaxa, ma tistax t-skludija, hemm ħafna affarijiet li rajna, jien semmejt l-iktar każ li kont jisni skomplu biex ngħid. Jisni ħriġ mill-gwardorba, jisni tħossni out of the closet. Però rajna ħafna affarijiet oħra li ħadd ilhom irritattijiet li għandi huma inspjegabbli, pereżempju. Il-busket hemm ċertu żmien tas-sena tieħu rtatti fid-lamek tara qishom spirals incredibli tgħid li x'inhu huma. Nikalkula fihom 10-15 cm żwied, jisu xi ħadd sploda mortal u jinżel u dejjem kont tieħu rtatt u jiġu jidru daw. Mhux dejjem. Pawsu. Pawsu biss. U ħdejn kamra partikolari dejjem narahom tgħid kif skoprejtha minn kont imma hemmhekk normal bozzot biex naqbad l-insetti l-mozz u hekk, u bdejt nieħu rtatti. Sewa? Tgħid ix-xiluma. Mhux jista' jkun mod forsi. Le, le, żgur mhux mod. Ma tgħid ix-xiluma għax tgħid tagħhom. Tixen torċi għu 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 per eżempju, għu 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 ma ħaġa għu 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 li għu impressionatu għu kont Santorini, għu u għu dik li għu għu Atlantis. Għu u għu naraw għu safar, konna għu mara, u għu u għu ħaġa kbira għu ma kbira għu għu jisek jitta jidna blokka appartamenti ta' 5 lajk dittir. U kienet figure of eight. Ħadranija. U ħadila l-irtatti, nsibhom l-irtatti, kien ilom snin ta' ta' għedin ġoċi ħarder xin kien. Għax ilom għamil ma' zewġ. U għadu għandi ġivja għandi evidenza ta' l-irtatti. Jib mux għandin lejk bil jaħħa, mux għandin kresirka, ija UFO għax ija unidentified. Imma tejtix. Ma' strutturali kien jow. Strutturali. Praticamente sì. Strutturali taħli ta' magas, iso? Bled, again. Eżet, eżat. Forma ta' 8. Figure of 8. Ma' għed nitkellmu fuq oġġetto li mezz, eh? Ġifieri lajk nej, u fuq istix. Le, jien nejk li ħafna iktar, ma' iktar tgħidni personali li huma din, u l-oħra personali x'għar hija dittarment qisni qiegħed mort Hollywood. Naħa, ħanejlu din. Jiena naf wieħed bliedem.
morna nifilmio għandu dal raġel n-taqamija u għal. U daj kun jafliddin għamme. Għasja. Ma nistax kif għamme, iġi għabset, iġi għamme di. U darbo? Ma, għandu l-tratti videos. Għani l-ċertu għafajt, għudu instittivi, per eżempju, għemxa ħagġa. Komunikazzjoni għamme. Għemxa ħagġa li għakma stenni nifmuwa, jinoħida. Essa ripeto, non c'è più da fare, dove fatti. Io non voglio un calamante, mette in mezzo il bot mini, e come fai con? In hossi presenza ti va ti deciala, o kif, o muri, faccio un sibo. Calamante lì con adult. Calamante tatto lì, adesso penso una normale, ma è una raffa, un sibo. Chia da nos, ando e se sfaggia al calamante, e sai. Ostia. Atma sempre fuma. Per esempio, c'è tu a fare, tu hai sempre fuma, per esempio, chia che ti fa il mio tagliato. Mardu, min kilometri xomma. Imma dikax għandu il-sensi, il-tattika u kollox. Blafajt uħru ma xaħġa instittivi. Jista jkun dar raġel għandu xaħġa għalek, ġifieri. Però. Parti mis-sistema. Parti mis-sistema, però. Ma tistax tgħid. Hemm ħafna mod kif tista' tinterpretaw dan l-affarijiet. Huma affarijiet li biex inti tkun kif naqbad ngħid. Jekk inti moħħok bina moħħok miftuħ, dawn hemm possibil ara, daqs kemm huwa possibbli li jżuru l-alieni jew li hemm evidenza f'pajjati oħra, it's a given. Daqs kemm jien qita fuq l-mejda. Però li jistgħu jżuru daw, iktar hemm ċans li jżuru daw, milli l-allat folot l-Ventajna, li hemm il-ġenna, li hemm l-infern, għax daw forsi hemm evidenza, forsi hemm irritat blerd, forsi hemm xi ħaġa, l-affarijiet l-oħra li jinna mballaw ġoli tulilna għal il-fejn sa sa. Mem evidenza ta' xejn. Immaġinati kieku, kieku, il-reliġjon kollha ta' l-lut u musulmani kollha biċċa waħda sewwa, immaġina kieku kienet ibbażata fuq psychedelic fuq l-akaċja. Mela, kieku m'għandix gwer. Imma semma, immaġina kieku mosse issiġra li ra taqbad dik l-akaċja. Kienet, taf xtaq, dek l-kaċċa ġelmek. Għazum. Fiftit kien. Immaġina kien u bdiet minnem l-istoria. Minnja. Minn l-kaċċa. Kien xdaħna. Eżatt. Ġifiri, immaġina, dal affari. Għara, daw n-nis jgħu kien xdaħna. Jgħu, jgħin n-degħu n-nis minn l-finta reġġana t-tibi, jgħu kien daħna. Għax bada tkun daħna, ta' affarijiet li il-moħħi li t-tiri. Eżatt. Jgħu, ma kienx sew moħħu, kellu xi skorpjon nieta, jgħu termek kien moħħu ta' jibqa' fan. Tinsiex, illum il-ġurnata, inti ma toqtox miele, mhux għax xi dispjaċi, għax kull ħabs. Illum ma tistax dwos, għax kullu kieb il-kameras. Imma kif ħadd ikkontrolla l-popolazzjoni, fejn se nidu, meta ma kien hemm xejn. Kif ħadd tgħid il-label u l-kajn toqtox xi ħuk f'nofs id-deżert, mhux bil-bażagħhom billi hemm għajn kbir hemm fuq ħares li hemm hekk jagħmlu żball sar mod il-ġurnata. L-istess sistema ta' kif jaħdmu l-insetti li jkunu f'koloni. L-evoluzzjoni, evoluzzjoni kulturali, evoluzzjoni religjuża, għabba jkun għanna d-duraw il-xemx, xkun għanna nibżaw li għakma t-tla x-xemx, ma jkun għanna biex il-ħaxix. Sawa, un-bad dina d-duraw għallat folots, il-Rumani, un-bad għamilna mis għallat, il-rejiet u l-reġina kienu għedin hemm jippreżentaw l-għalla. Sawa, u d-dajem jibidlu l-għalla tagħna, illum l-għalla tagħna għadha. L-internet. So, għal fejn t-teċitarru jħek li ikollok it-talla post u ikollok erbejn el-flag. Tista' li d-daw minn nis xeħt jgħablu għed iġu jgħu l-għek il-ġar. ċaqt insaqsi fuq kol ktib fuq il-xismu fuq il-kollaw l-għamijiet. Mela, waħda minn l-istudji li publikajna kien, jiena l-ħarmi. Għommi mersi, jizom maġi naqsa fil-fejn, da' fil-fejn. Jiena ċittadin ta' dinja bil-verda, la' jimmi bot ta' kulturi, leġun xej. Pero għommi mersi minna ħata San George, u dajem nismaħħom, meta jitkellmu per eżempju ta' Zizka, ta' ek, ta' ek, ta' ek. U kien ċaċu sabiħa li bnida t-istititrejs jaħmi l-laqqa, iġibiri. U bazzikament blanu għatom ta' mersi kont nġibiru għata nġibor li għizmi kont għadizaj. Ġbart, il-laqqa bieta ħarqormi, Tanna ħata San George biss, biċċa xogħol tal-bnieħ. U mbagħad ippubblikajni jaf ġurnalizmu li nara, issiba online, jiġri wkoll jista' jsibhom online minn problema ta' ġej. L-istudju li semmejt fuq erba' mill-istudju min irid
Is-saqsini kem ġest jikkontat jani u nid-dirġa dritt n-ninkjaq għax jinkollax tal-għajt online. U interessanti, il-laqmijiet f'dan l-istess ġurnal ma tkien ma ħareġ il-laqmijiet tal-Burgu, il-laqmijiet Tek, ġifieri id-djaletti li jmorru kull raħal ostri għandu djaletti tiegħu. U apparti li inti għandek ħarqormi ħadd tardu hekk, fl-antik l-għaliji kien ikollhom l-isem tagħhom, il-laqam tagħhom, il-kantunija tagħhom, tal-ħoġra ta' Karwan, Bobaqar. Tantu hekk li hemm studju interessanti ħriġ nieħ xi 15 kol jew sitta, li pereżempju Filfla jew il-Gżira ta' San Pawl għandhom ismijiet tal-għaliqi u tal-ġebel, tantu ma b'dettalji se jinġbart mill-ismajt, kapaċ kien ħafna iktar, u ġbartu biex ma jintilfux kont l-ewwel qed nippubblikajthom. Literalment, jekk issibet ndaw xogħdi l-lus ma l-ġebla tal-ħoġra jieħdok u jsibek il-lokaliti aqwa minn Google Maps. U jiena daw kont nużaħħom dak il-14 sena kont qed nikteb wieħed mill-affarijiet ta' fejsibt dil-Grand Shul, hekk kien Grand Shul pereżempju kont imur nistudja. U tarfu bħalma aħna għandna fingerprints huma għandhom marki partikolari, hemm Grand Shul pereżempju kont jien inżura 13 sena. Imur nosservaha. U kemmet għalli dik iż-żona ta' Karwana, ngħidu la pereżempju, u mort u mmappjajta. U din hemm xogħla għexet fiż-żoni ta' Karwana 13 sena. 13 sena stat. Ma m'għamilitx, però l-aħħar mort ma rajtix. Ġifieri issa nġemmu forsi nsurdaw. U kemm tgħixi? Fil-captivity jiexu 16 u 20 jiexu. Però fis-salvaġġ hija xi ħaġa challenging. Li rrid ngħid huwa li daw issa sibhom online, minn irid jidħol sibhom online. Kemm hemm kultura, kemm hemm storja li bniedem għal. Tlifna. Kemm tlifna u bniedem għal fejn akkust dak il-laqgħa. Mela jiena familti hawnhekk ta' mamma. Minn naħa tommi kien hemm xi parti ta' ħażabuċ kellhom biex jiġi fuq ħibarissa. Tal-Landi hux kien tomu kien bil-Landi. Tal-Buttar. Tal-Buttar. Sewa. U mbagħad naħseb sal-ġenerazzjoni tiegħi kienu laqgħa kienu li kienu jaħlu. Jien trabbejt l-għadira u l-ħattar u wek. U jkun dejjem l-istat. Dejjem l-istat. U għal wil is-sampej. Għalli ġirna. Dak pereżempju l-Buġi. U tant kienet hekk li n-nies tal-għadira kollek kellu jaħuni. Hemm minnhom ħbib tal-qalb jinżew li jisimni Arnold. U ma dokon qiegħed barra, pereżempju, kien hemm xekk waqt il-lecture, kien hemm tfal ta' dawn in-nies. Għatli inti Dr. Sampej, Dr. Sampej. Qed tagħha jien Arnold, qed tagħha ma kulħadd baqa' jaħfud dak il-laqgħa. U tiskanta kien jeħel, jeħel ġifieri li hemm kemm dokon titlab it-tfal u bil daqar jekk it-tifel tas-Sampej. Ġifieri. Hija xi ħaġa, hija xi ħaġa sabiħa dawn l-affarijiet. Jew tal-ħobs isibuni, jum kellha meta kont żgħir konna niżabbu daw il-karozzi wek. U kena ujjet, mekkani kħabibti, għalli xil l-ustja jismek sajjetta, u baħt sajjetta. U baħt sajjetta, kena ujjet l-iskolati jismek sajjetta. Imma għan l-ekka kien importanti, għalek kiet l-ekka għal religjon, il-ħolqot meta ma kienx hemm il-kameras. Jek mur documentation tal-pulizija ta' ħarqormi, għax jimmur biex nagħmel l-istudji. Illum il-ġurnata ħadd ma jtolbok x'ismek, illum jew ismek u jom u ID card iktar importanti minn ismek, numru. Meta mort nar records l-antiki, per eżempju ta' Joseph Abera ta' Tzitzka. Ta' Tzitzka ġie firma, ta' Tzitzka kienet importanti iktar minn Joseph Abera. Il-laqam kienu parti minn dettalji li jiexbu l-pulizija. U li jgħamlu fil-family tree. U dak kien kienet importanti isma dak ta' dak il-kolur. Dak ta' dak il-kolur. Ukoll. Ejwa. U kien hemm u tinsiex. Aħna l-lum il-ġurnata inti ma tatabbix ħadd. Tox tgħid minn fejn hu. Aqqas minn Malta stess, minn kulinkwa ġenzu nazzjon. Imma fomm il-viżjonhom il-missier kienu kemm jista' jkun tal-istess raħal imma kien diġà ditfhom il-missier li ma jimportax ikunu mirħuħu differenti. Fi żmien dan nittana, jekk naħar qormi, naħar qormi. Jekk tinżel belt tinżel biex tiġġiel, biex tinżel għal divertiment. Jew qed tifhem. Ġifieri kien hemm dik il-klostrofobja kbira x'għalx il-mart tad-deb. Rrid nistaqsik ħaġa wkoll biex ma nżommux ħafna. Din ma tlix biha. Jien kont nipprova nagħmel dokumentarju fuq il-ġnuf fuq Gżejjer Malta. Issa, Malta
il-rabatana ma tiproduċiċ radioactivity, radium. Sofajna ħilla? Ne, ux. Ma l-essammaċi maħti, meta k'nem ta' fulkas ta' Gregenti, ta' meta d-deret il-Madonna, ta' ġuza mefsu. Għad d-deret postijidu? Kienu jgħidu li k'nem dak li l-marfeja. Ma nafx jek ta' x'kienu l-properties tiegħu jew x'kien jagħmel. Meta jkun il-Madonna voluta għam dak u x'kas. Ma na, anki jena ksibt fil-bidu. Essammaċi maħti, kieku dak li l-ma li fejja, jkun bħal radio. Fejn ma xar jufu għalla bombardament ta' radioactivity. Allora s-sol għate pa' radioactivity. Skont kien kien viċin. Sawa? Skont kien kienet il-bot il-jufu mill-art ħadet il-daq. L-impatt. Issa, il-properties jidru ta' dal ilma. Jek ikollok il-laħam ħażin, jinixxifulok. Ikollok feluga ta' għalik. Ġiet tistjar ċientifikament dal-ilma? Le. Provajt klat biex forsi jikolli Geiger counter mill-università. Għandek kontu dal ma preservat? Ne, sfortunatament. U jiżisti, għadu jiżisti, għadu għavedi. Provajt li kontatt jgħu ma ħadd ma jrid jaf xej għax hemmhekk fuq għadna minn ħadd għaluli u jekk inkompli nafa se nasqgħu l-orti. Ma fuq il-bażar. Għax qed nipprova already jkollu l-għadna. Ma ta' fil-lokalità fejni? U l-Madonna ta' Gregenti, u l-Madonna ta' konsegrazzjoni. Fittex u tegħu sempli. Ġifieri, sekk ma tidħolx f'ħaġa privata. X'għad trid jiggwidani fil-post eżatt fil. Tilissib fejn. Tilissib min ħanejlek hemm. Dak il-qaluli pereżempju. Pereżempju ġew dak hemm dik il-tidher il-Madonna. U l-ebda ma fejha fuq min-użej. Ta' ġuża mill-filmati. Hemm filmati xiex li qed tideh. Tax u jekk ta' tisma' descriptions tagħha x'hemm xi dur id-dur. X'hemm xi dur id-dur jufu minn. Issa, jew xi gas naturali. Jien naħseb, għal li smax tgħidu lhom dawn nies li jistudjaw UFOs għandhom reason partikolari. M'hemmx. Ħadd ma jien naturalist u ma UFOs ma. Jien ufologist just kemm konvintaw. Pari li ntiegħu dawn nies, naf li l-evidenza jekk qal diffiċli mill-istudju nagħmel, jiena x'inha għandi ninsek fili. Sal-probi. Però, et nisammu, kas kif et nisammu tam, jek tiddu xe darba jkollkom bazi li tom tistaw tiġġeddu la mod xendiħ bu n-nis tal u għom darba li jem li tizisti li jem il-prezenza da dawnu il-laffajiet. Irritu kun jem bazi xendiħfika, iġifiri. Mandiġ dubju, mnafu ta' fuq l-istoria, don meta ċans dawnu il-proposta teorija tal-evoluzjoni. Għalawlu il-ħama. U bidew bejn ġoħob soċalina, u s-sebb kellu bieġu għadu għamiet kellu reġu. Issa, eġveri, ma jfessirx ġurnem din l-aggressività jew resistenza. Ta' ta' għakko, per eżempju, kiku jikon fuq il-lupos. Kiku nidġi għala bib il-ħanzi. U dak l-osti għarma, infitxu, sakra minn nasar. U nidġbu għalli għandi bżon, provajdru. Biex, inġibu. Issa, emmek t-istanti, t-klassifika x-fihda l-edma, ma dak f-radio, per eżempju. Jista' jkun għadda aeroplan Amerikan tagħha, jew whatever, qed nivvinta. Però immaġina kont tixbu dak ilma u ssibu properties li huma unidentified, jew huma barr minn din id-dinja, hemmhekk għandkom provi solidi. Provi solidi, klatt, kont ma kelli komunikazzjoni ma' segretarja, il-President kien daċi. Dan il-bi jak madonna xa. Daw kienem. Għadu ħaj? Kienu jintaqaw, emmek għatem ħafna nis, kienu jintaqaw skost nis. Daw, minn daw ma nżibu għad. Provajt. Esma, ġi għed għed fejn dik il-knis, jgħad. Eżat, eżat. Eżat, ġbajt ġi għazir, eżat, eżat. Ma, emmek, emm xie ilma. Xin xija? Eżat. Issa, skont ġuża, meċid, biċin s-sġra, ma naftina, ma qasna s-plak jene. U. Mitantina ġas, u somma. U għafet u sama ċistejje suraċċa xaħġa u f-moħħarat il-Madonna. Imma skont kif rajdara ħaddi fenomenon disguises itself, ġveri juża moħħu l-immaġinazzjoni ta' moħħu ta' xiti t-tara. Fifti t-kli. Id-bini l-bada minn dik għodda. Id-bini l-bada minn dik. Ħanajdra, kiena kikun konjen. Naqbad madar kikanadis, bximot. Nax il-lostra nirvin tal-għandi kondizjoni biex nasa għal-għal-għal-għal. Daċċi impossibli. Approvajtu, forsi kunem xaħti kontatjani għara li daj għara dal-programmu. Bost kemm nuħdu sempilu
Kapaċi zibu li huwa biss il-naturali, jew għalma ġiġi kontaminat minn foreign object li jistgħu identifikaw ġejja bniedem. Mista' wkoll bien. Imma xi ħaġa tramba jibdu bil-forsi. Imma sakemm ma jiex ħadd ikun hemm evidenza, dejjem ħassibu nies li jistgħu jingannaw li jgħidu intom metlu fin, intom imġienem. Bħalma l-hom il-ġurnata, in-nies reliġjużi qegħdin aħna ix-xjentisti b'mod. Għandikom mod diplomatiku, da? Ma n-nużet s-sima, għedin n-idullum ma n-tkomx raġun li kħadu ta' t-passat għax memx evidenza. Sawa, mod diplomatiku, għat ma għandek inti t-inforzja in-l-opinjoni. Għax per eżempju jiena dejjem ħadd kontra. Mhux li għadha bajġu xi nisa hawnhekk, per eżempju Musulmani jew xi kultura partikolari, u min huma. U jimponu. Il-kultura tagħhom fuq f'pajjiżna, pajjiżna huwa pajjiżna, mhur imponjenti fuqhom. Però f'istess raġunament ma tistax għax inti taf li minn aspett ċientifiku taf li inti għandek raġun. Timponi fuq nies li jgħidu jżommu dik il-fidi. Però sfortunatament l-evidenza hija li timxi, l-isperjenza timxi fuq l-evidenza, l-xjenza timxi fuq l-evidenza. Minha evidenza? Tlab jien tlab tal-għaj kel-kontra wkoll jiġifieri. X'università li għandhom wieħed. U sfortunatament il-filming illum il-ġurnata, isma, n-nies li ilhom il-kapaċi gimmick jew il-filming minn bidunetta, pereżempju minn uxert stampi ta' irwieħ antiki. Dak iż-żmien kienu jballgħu ilhom żgur, ballgħu il-ġurnata jafu li hija optic illusion, ħġieġa fuq ħġieġa, jiġri bniedem dejjem. Tant il-bniedem dejjem kapaċi jifinta. Però nissuġġeri li tara li Keith Parsons. Fiċu professor Keith Parsons. Fuxi għedda. Fuq l-afterlife seances u għaffaritek. Ġibri għandu studio fuq. U Bobby għadda u koll. Ġessati għom bila, daħan fitti ġo. Pero li jgħajti għadi, meta ma kienx jgħistru, tatti, id-nida d-dajem kien, jgħasagġar skont l-eżigenza tijaw. Per eżempju, jek ta' kelb li penġa fil-seklu 17, tant impenġi kif xtaqu l-artist, ma jtarax. Kellu moħra, per eżempju, kien jaqdu per eżempju biċċa fenek, biċċa tiġieġa, biċċa ħmar, biċċa da. U jaqdu u jiddu nanna speċi li sibniħ fil-Black Forest, minn Siberia, jek kull il-bands matur tajjeb. Il-mitoloġija, il-Phoenix, dejjem, in-nies dejjem jivvendaw. Allura, di dejjem kellna id-diffikulta, allura ġodda bit-teknoloġija għalhom. Nies se ser impoġġib qiegħda nara T-Rex fi 15 metru u jballa ħjien il-blajtu dan sar fuq computer. Jiġri ħassra li ma nafux iżommu l-affarijiet li ma fikx l-affarijiet li mhumiex daw, però mbagħad imbagħad jitlu nies li jippruvaw joppressaw il-beliefs tagħhom. Jiġri jien qed qajt ma' nies li pereżempju bħali għandhom dik il-moħħ miftuħ li jeżisti Alla jew il-moħħ miftuħ li jeżistu l-UFO, u mbagħad hawn min jippressahom li hekk għandu jkun. Li dik imbagħad tagħmel sar. Pereżempju, jaqrajt mi kont qrajt ktieb antika għandha fuq UFO ta' Malta. Ta' David Pach. Mistaqo. Ħattu fiċċi. Ma m'għandux il-mod kif huwa preżentat jista' jkun li rajtu għadin. Għax huwa skeptiku bol. Ħafna. Iżda, il-naxxieli insit nies li fis-68 rawu tal-pieta bil-kara. U għandi ġifieri għandi ħafna. Naħseb, ma hemm intervistajt nies, inti sit l-iktar bidem il-bilanċjat. Għax ir-raġuni għadi. Jien għandi ġara tlek kif inħossni u kif fuq il-affarijiet l-evidenza da. Kieku ma kellix dik il-meeting ma dak il-flying saucer. Li xorta għadni sal-lum ngħid, jista' jkun Amerikan saqgħu biex jagħmel xogħlih. Ma mhux ħamnej, jien ma rajtx il-ħadd. Però jista' jkun kien għalien, jista' jkun ukoll. Jista' jkun il-leġenda tal-UFO serja 51 u dal-affarijiet affarijiet inħolqot minn xi ħaġa vera jew hija fabbrikata mill-bidu tal-aħħar. Kmina. Film l-istoria bdiet mill-bomba atomika. Ma mmeriex. Jiġifieri.
the best kept secret. Allora intiġibt, nek, jindik il-bizzati li provawna għabu xaħġa, li xaħbu għadħadu l-ostja li jeni. Pero, intiġibt personawek li għati jgħidlek, il-fatti xinu ma jgħina jgħina f-daqsek, f-daqsek ġegni jgħidlek. Fuq xinza naf, daqsek, daqsek ġegni jgħidlek. Il-problemi hija u għu fatti l-fiskal il-minem, meta l-minem bejn di jgħu di ma jgħax u jibriġiħħa bil-storja. Ġiviri, għalek jina reġoni do the greatest bullshit story in the world. Għax dejjem għandhom raġuni, dejjem għandhom raġuni għax. Ma' importanti ma daħlu għobġa xħallu li ma' fikxina bħal di book of Enoch. Ija selected, eżatt, eżatt. Għanka nis kolla li kittu favur għalla, ma' għazlu xukolla, għazlu. Xkienem bżon, xkienem dan, ismani. Għazan pa' u għalla u memx għalli tamri sinkwens, zizġan nizjiet u testati kol majjar. Tiddi tara xie qassistallu, ma xie qassistallu forse ġenwinament jidħolla xie xoss li għandu id-divinità id-mirinin li jien it-tfal, neqsin u jew jew. Però, meta kont tkun qassis 230 sena ilu, kien hekk power tal-pjeta. Jiġifieri ma morx il-bogħod. Żmien rekwizituru hekk. Mor nal-bogħod jinhom dejjem dak ix-xogħol. Mur fi żmien Mintoff. Mintoff, Mintoff il-Gonzi kellu power. Aqwa mill-reġina. Xie bħal meta n-nazisti qasmissew il-Vatikan, qasmissew. Infatti, huma li duj irridu l-Kristjanizmu. Għax huma l-idea tagħhom kienet li jsibu l-Arians, li jerġgħu jġibu ċiviltà tal-Arians. Għax huma. Il-priorità. Ġifieri dik il-gwerra kienet ħalat fuq. Ġest bħal meta jien għandi dil-ħaġa li ufos nixtieq inkun naf iktar u dil-ħajja xi nieħu huma marru għall-estrem rridu joħolqu. Jiġifieri gwerra bdiet mhix ħaġa fantażija fil-moħħ. Ekku, ekku. Ġifieri dawn huma kollha affarijiet li għalhekk dejjem ngħid din dul idej, għattejt li għaxi. Però rrid ikun hemm l-evidenza biex. Tibbek jaħu, u għalina, dan u suġġett li jaħat jaħu għahu fi t-tibla għallux. Jaw nkella jaħat jaħu, jaħat tritt ila mensa, għax evidenzi jaħf ira. Xkun subjective, objective. U jaħf ira ġivi. Jalla nejx ħajja b'twila bizzejiet, għana stamet. Sirba ġivja b'għalint. Li, jtun li evidenza ċara li juru li daw il-prezenza ta' daw l-affarijiet għaljeni, ġew fil-pjana ta' dan, għalhekk għandna hija teknoloġija tal-bliw. Ftit tisma' bħal bro. Dej ma min m'għandi jien xejn ma nistieden in-nies u hekk ma jiġux ma akademiċi u hekk. U teoloġija ma jiġux. Ismani, assolutament darba kont wieħed minn dawk in-nies li meta titqgħod tiżviluppa karti tiegħek titqgħod ħafna tal-computers, titqgħod ħafna tal-internet. U mbagħad l-esperjenza ta' ħajja il-lum liġi t-nejk minn kollox minn kolħat. Liġi il-lum jien nafxin, nafxamilt, nisbalin, tajbin, għuna, bnejt il-karriri tiegħi. Naħseb l-ikbar zbal, naħseb il-nies hemm barra. Diġà fottit il-reputazzjoni tiegħi meta tagħhom li jien ateis. Jekk ngħidhom li jien għandhom fil UFOs naqqas iħossuha, daqs kemm iħossuha meta ngħidhom dak li temmen inti huwa fantażija. Mela, nal-qawek, Sibi. Nirringrazzjak ħafna tal-ħin. Thank you. Sija bazz. Thank you ħafna. Welcome back to On the Record. Dr. Jacques Vallée is an astrophysicist who provided the inspiration for the character of the French scientist in the film Close Encounters of the Third Kind. Vallée believes that UFOs are real, that they leave behind physical evidence, but that they don't necessarily come from outer space. I'm talking about when I listen to the witnesses, and I try to listen very carefully to what people tell me, they are describing phenomena that, and objects that appear very often out of nowhere, disappear on the spot, objects that are changing shapes, objects that merge together. If the technology or the phenomenon can do that, what that tells me is that it is manipulating time and space dimensions in ways that are beyond our science. And if they can do that, they can be from anywhere, anytime. They don't have to be from a particular planet in outer space. You've also done some exciting research on physical manifestations, other physical manifestations associated with UFOs. Describe that. Well, what we know, I think the way we get into trouble as scientists talking about UFOs is that we mix up three different levels.
there is a physical level, there is a physiological level, which is what happens to people like you and me when you get close to one of those things in a close encounter situation. And then there is a belief level, the mythological or sociological level, if you want. On the physical level, what we know today is that UFOs are a lot of energy in a small space. I've just published a book called Confrontations, in which I've gone through the basic observations of the light and the energy from UFOs. What we know is that these objects represent probably the energy of a small nuclear plant in a small volume. And it's manifested in light, in microwaves, and in pulsed microwaves. Now, we don't know a lot about what pulsed microwaves do to the human brain. So I've spent a lot of time looking at the medical effects. For example, in 1988, I spent 2 weeks in Brazil, in the interior of Brazil, from Fortaleza to the Amazon, talking to people who had seen the beams, had been injured by beams from UFOs. And there is no question that there is a lot of concentrated energy that in a form that we don't understand. Injured how? Burned? Not really burned. There is impact on the skin. They do describe a hot sensation, but the beam would also pin them down and push them. And we don't know how to make a beam that does that. How many people did you talk to? 50 people in those villages, in those different isolated villages, and they describe the lights, the frequency of the light. They describe the flickering. They describe the objects, which in many cases were very, very close to them.